Il-Bobby, wieħed mill-ewwel tatwist f'Malta. Din hija waħda mill-aħħar tpinġijiet li għamel il-Bobby. Dawn huma ftit mit-tatus li l-Bobby pinġa fuq nnifsu. Kopert għandi f'saqajja, li dak kont tfal, sa' 9 snin, għandi tnej f'sidri, u għandi oħra f'saqajja, u għandi idejja tnej sa' fuq. F'dari m'għandi xejn. Zila 25 sena. Dawilhom 28, 29 sena. Daw kollejlhom ħafna, ilhom żmien twil, dawk ta' riċenti minn daw. Imma kif bdiet din l-ossessjoni fuq it-tpinġija? Kienet fissazzjoni tiegħu ħafna tatus. Kienet ħajtu. Gracie għal-mara tal-Bobby. Iltqajna raħal ġdid, kont għadna laq 60. Waħda mill-aktar tatus għal-qalb il-Bobby huwa isem Gracie. Din it-tatu pinġitilu Gracie stess. Kien ivvinta l-impenġilu biċċajjien. U naħseb li kbar diżastru li kellu fidi kienet din il-biċċa. Għax penġejtlu isem isa triq ta' ma nafx fejn. Gracie tgħidilna li ta' 9 snin il-Bobby kienet sabitu jagħmel l-ewwel tatu fuqu stess. Kien ivvinta magna minn Jos Verjalin, l-antiki ta' Niepel, u sabitu jpenġi fuq saqajh. U jien niftakru jgħid li fil-fatt ma ġeb xeba kien taħ missieru l-ewwel tatu li għamel. Kien Woody Woodpecker ġo saqaħ. Għax peress li kull jom Wood, għalih kien għadu tifel, Woody Woodpecker allura jisu simbolu. Sena wara, il-Bobby jitlef lil missieru. Ta' xar snin biss, il-Bobby jagħmel it-tieni tatu tiegħu. Salib memorja ta' missieru. Kellu 10, jew kien għadu ħajalaq 10, kien mit missieru ta' 36. Kien għamel Memory of My Dad. Il-Bobby jrid jagħmel karriera mit-tatus. Il-Bobby jiddeċiedi li jiftaħ l-ewwel ħanut tat-tatus f'Malta. Imma din ix-xewqa li l-Bobby tispiċċa titfgħu il-ħabs. U biex ġab il-permess ta' dan ħanut, weħel xahar ħabs. Imma l-Bobby ma jistax jgħix mingħajr tpinġija. Waqt li jkun il-ħabs, il-Bobby jpinġi fuq il-ħitan taċ-ċella. U waqt li kien hemm għamel iċ-ċella kollha tatus. Din li qed naraw hija tpinġija fuq il-ħitan taċ-ċella fejn kien il-Bobby fil-ħabs. Waqt li l-Bobby qiegħed il-ħabs, jinħarġlu l-permess għall-ħanut. Il-permess għall-ewwel ħanut tat-tatus f'Malta. Ġi l-permess u ħattulu l-ħabs jiena. U kellu xorta jkompli s-sentenza. Iżda l-Bobby ma kienx biss tatuist. Kien jaħdem fabrika stainless steel Marsa. L-Ingilterra kien jaħdem anke tal-laħam. Kien bus driver. Kien isuq double deckers. Kien anke ħid. Kien sajjied. Ġifieri ġieli jagħmel ġimgħa fuq il-baħar. L-ixjaħ persuna li qatt pinġa fuq u l-Bobby kellu 90 sena. L-iktar raġel anzjan Ingliż ġabuh bil-wheelchair, kellu xi 90 sena, kien fil-gwerra Malta u dejjem rid jagħmel salib ta' Malta. U dak kien jgħidlem ħabbhom u qatt m'għamlu, waqt li kien Malta x'aqt li jagħmlu, ġiew għamiltu salib ta' Malta żejr. Ta' wieħed 90 sena. Ta' 90 sena. Ant il-Bobby għamlu tatus anke artisti ta' fama internazzjonali. Fosthom il-kantant Taljan Jovanotti. Jovanotti laqas biss kien jaf minnu, kien għamillu farfett u kien għamillu totem, jgħidu la totem tal-Indjani isa ajkla. U li jdu jitħajru u bħal missierhom iridu jpinġu wkoll. U mhux kien iġanna u anke konna nsaqsu ħaħna. Għalina kien just drawing, għalina isek qed pinġi, allura id-dadi qed jagħmel hekk ma nagħmlu bħalu aħna ħnippruvaw. Ovvjament fuq iridu nippruvaw mhux. Iva. Il-Bobby kien iħallihom ipinġu tatus fuq saqajh. Saqajh kien iħallihom apposta l uliedu. Kien iżomm sieq, kien jgħidilha 9-year-old leg. Jgħidilha 9-year-old leg. Fejn kien għamel Woody Woodpecker kellu 9. Mbagħad kont tagħmiltlu fjura jiena, kelli 9. U mbagħad kellu forħija żgħir, suppost tagħmillu fjura. Suppost kont tagħmiltlu fjura żgħira. Fuq saqajh qatt ma taħħas ħażin u hija tajtu ħażin dakinhar. Din ma tkunx l-ewwel darba li l-Bobby jħossu ħażin. Ironikament il-Bobby jibża ħafna mill-labra. Kien jibża mill-labar. Jekk jara injection
L-injection ħassażin jabbalni. Però anke biex noħu d-dem, dik it-tingiza, d-iqa, kważi d-dajjaqni. Laqbad neħlawa ta' qalb. Però tatuż le, tatuż nuħu pieċir biha. Wieħed mill-aktar episodji li jweġġa lil Bobby ikun meta ma jitħallix jidħol f'ristorant minħabba d-dera tiegħu. Propju minħabba t-tattoos. Pa speċi waħda mill-hobbies tiegħu ma kellux hobbies. Però waħda mill-affarijiet li kien iħobb li naltaħat li joħroġ jikol barra. U molla ġoħanut partikolari bħal speċi u laqas biss li tidaħħalna. Minkejja li għal Bobby it-tatu ma kienx tabu, dejjem insista ma' uliedu biex qabel jalqu 18 sena ma jagħmlux tatu. Fimni, qabel ma kellna 18 sena ma għamil il-ħadd minna. U mbagħad jiena kont għadni ħana laqhom u bqajt nirsisti biex jagħmel ili u ma rridx. U kif għalaqt lejtin xorta baqa' jgħid li aħsibha u erġa' ħsibha. Xorta ġifieri mhux qabator għajt għalaqt lejtin poġġi jara xi trid ħana millek. Xorta jibqa' jsaqsi sa dik l-aħħar naqra. Natasha, it-tifla tal-Bobby, baqgħet m'għamlitx tatu sal-lum. Il-parir ta' missiera dejjem kien biex ma tagħmilix. Fem darba la ninqelleb u għalli qabad titħajjar. Għatlu le ta' għalli ma tivvintax ta' għalli. Ġifi ma ħsibx kien jieħu pjaċi li kok għatlu għamilli. Il-Bobby kien jagħti pariri anka lill-klijenti tiegħu. Għax jagħmlu l-ismijiet. Biċċa kbira hekk ngħidlhom tagħmlu xejn, aħjar ma tagħmel xejn. Għax għaddu 15 il-ġurnata, ġieli għaddu xhur, ġieli għaddu anki sena. Da jissaparaw, jispiċċaw, jagħmlu biċċa tatu oħra fuqha biex jerġgħu jagħtuha. Il-Bobby żgur li qatt ma kien se jikteb ismu, għax il-Bobby fil-verità mhux Bobby kien jismu. Proprja entni, imma l-iktar ħaġa li ma kienx jaħmel ismu. Kien jgħid Tupox għalih. Mela minn fejn kien ġie li sem Bobby? Il-Bobby propja li kien jismu Bobby jiġi missieru. U mbagħad l-ewwel tifel li kellu jiġi il-kbir, ħafna mill-familji semmu l-ewwel tifel wara l-missier, kien jismu Bobby wkoll. U it-tnejn ma damux magħna, ġifieri it-tnejn mietu ta' żgħira. U kienu jsibuhom tal-Bobby, tfal tal-Bobby, u mbagħad peress li missieri kien l-iktar wieħed imqarqaġ. U kull ma kienet baqa' ikbar minnu kienet oħtu, ġifieri mis-subin jiġu l-kbir, isun tiret il-laqa miegħu u baqa' l-Bobby. Il-Bobby, l-isem li kien fuq fom kulħadd meta ġiet l-aħbar li ħabta u sab taħallina. Dan ġifieri l-ħadd fil-għodu qam normali. Konna qegħdin nippreparaw biex noħorġu, saqsini fejn ħammorru, semmi li ħanut partikolari, għatlu mix-xorta għatlu ħanaraw jiġi xi tifel l-ewwel. Konna jiena l-mara u t-tifel id-dar u fil-fatt beda jdoq il-telefon. Issa kemm irrispondejt, inqata'. Ħarġa ċempilt lura jiena u nisma' l-mami tajja twerżaq ejja x'ma nafx jiġralu l-pa. Nżiltaw u dħalt id-dar, sibtu ġiet fuq is-sodda, provajt nagħmel billi ħsibt jiena milli stajt. Naf għamiltlu CPR, saġġajtlu qalbu, provajt intih in-nifs, ċekkjajtlu l-pols, però pols ħeltela ħija żgħir fl-ambulanza miegħu. Fil-fatt bħalma għalli ħija żgħir baqgħu jimmessaġġawlu qalbu jtuħ in-nifs u dawn. Daħlu mill-emerġenza, daħluh għamlu nofsija jekk mhux 45 minutes jippruvaw ġifieri jagħmlu ħilithom kollha l-isptar. Però ma wassal xejn. Ta' 58 sena, il-Bobby jmut b'attakk f'qalbu. Eżatti ġurnata qabel ma miet. Għala 34 sena f'dimkien. Fil-Knisja ta' Raħal ġdid, il-Bobby jingħata l-aħħar tislim. Soqgħod attent li ma tmux toħġ żball, għax kien jismu Anthony, mhux Bobby. Bobby tat-tattoos kienet ħaġa u magħruf biha, magħruf tajjeb. Il-memorja tal-Bobby se tibqa' tinġar minn eluf ta' persuni fuq ġisim. Fit-tattoos li laħaq pinġa f'karriera ta' 49 sena.
kienet ħajtu. Ex u miet għalija. Il-memorja tal-Bobby tibqa' wkoll fuq dan iż-żagħżugħ li jumej wara l-mewt tiegħu pinġa isem il-Bobby fuq idejh.